Diversi deputati nazzjonalisti huma skomdi jwieġbu dwar il-gidba li rikbu fuq brabta ma' numru ta' karti tal-identità folozz li dwar il-każ tresqu persuni quddiem il-qorti. Madankollu l-Partit Nazzjonalista għamel tiegħu il-gidba tal-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Qada Repubblika Jason Azzopardi li skontu kien hemm 18,000 karta tal-identità falsa li ħarġet mill-Aġenzija Identità biex imbagħad fil-qorti ħareġ kif in-numru veru kien ta' 7. Meta affaċċjat b'dan kollu biswit il-Parlament minn ġurnalista dan l-istazzjon l-iskumdita kienet evidenti b'deputati differenti jippruvaw jaħarbu mill-mistoqsija b'mod differenti. Ewlenin fost dawn kien hemm deputat nazzjonalista Alex Borg illi weġibna hekk. Jiddispjaċik li l-Partit Nazzjonalista rikeb din għal-gidba taf xħareġ il-bira fil-qorti. Jien naħseb taf li kellim ta' Għawdex. Jiena Stefan lilek bħala Għawċi naħseb aħjar tistaqsini fuq Għawdex ħan għamlu l-qoddim u l-viżjoni għal Għawdex. Borg meta pressat saħansitra għażel li jipprova jaħsel idejh minkejja li hu kien fost dawk li repetew din il-gidba. Jiena ma gdib xejn. Madankollu Borg li għamel parti mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ta' Bernard Grech li fil-protesta l-indirizza quddiem il-qorti kien ċar jagħmel l-allegazzjoni ta' Azzopardi tiegħu ukoll. 18,000 karta tal-identità folozz. L-implikazzjonijiet huma kbar ħafna. Imma hawn nitkellmu fuq eluf ta' nies. Eluf kbar ta' nies li irċevew ingħataw minn Identity Malta. Fost id-deputati li staqsejna kien hemm ukoll Ryan Kallus illi wkoll dawwar il-kliem fuq ħadd ieħor. In-nies gidbu ġifieri. Dan ma kienx każ iżolat lanqas hekk kif id-deputat Mario De Marco u jien Vassallo ħalġi wieġbu hekk. Jiddispjaċik li l-Partit Nazzjonalista rikeb fuq din il-gidba? Mhux se nidik gidba jew le. Jiena nafx ħassaqsini. Imbagħad staqsejna lid-deputat David Aġus li wieġeb l-istess kif ikun mistoqsi minn ġurnalist ta' din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Ma nitkellimx mal-wan, le mhux sa nwieġeb lil-wan. In-nuqqas ta' tweġibiet sar akkosta kollox. Ħajkolli mura xiridu kompli naħdmu ta'.